Ftit tassijat qabel mal-kap nazzjonalista tkellem fil-Parlament fuq il-budget komplet toroġ il-qasma u l-intriċċi bejn il-fazzjonijiet fil-partit bejn dik ta' Simon Busuttil, illum wara Bernard Grech, u dik ta' Adrian Delija. Dan permezz ta' storja fuq it-Times li rapportat li Frank Psajla, kandidat nazzjonalista l-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew, kien offrut xogħol mal-grupp ta' Tomas jekk ma jitlax fl-elezzjoni. Psajla kien kandidat leali lejn Adrian Delija u mbuttat ferm it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-2017. Saħansitra wara t-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fuq ix-xandir, David Take, illum deputat nazzjonalista, kien allega li Delija ġie offrut 50,000 euro biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa ħalli dan ma jiġix elett. Daw l-akkużi affaċċjahom ukoll Pier Portelli li t-leminija ta' Delija meta dan kien għadu kap tal-Partit Nazzjonalista. Fuq dawn l-allegazzjonijiet hemm inkjesta maġisterjali, Delija u Portelli jiġħdu l-akkużi li ħadu jew ġew offruti flus minant Jorgen Fenech. Jorgen Fenech imbagħad kien issemma mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fejn propju f'intervista ma' dak li llum ingaġġjah bħala strateġista, iddikjara li jagħti l-maħfra presidenzjali lill-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Intant Psajla baqa' sal-aħħar jissielet tal-wirt tal-voti u kien l-aħħar kandidat nazzjonalista li waqa' qabel tala Casa fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Wara li finalment reġa' ġie elett, Casa kien irringrazzja lil bosta nies fosthom lill-eks kapijiet nazzjonalisti bħal Simon Busuttil, iżda lil Adrian Delija ma kienx semmih. Issa Times ħarġeb din l-istorja fuq wieħed mill-figuri fil-Partit Nazzjonalista li baqa' jappoġġja lil Adrian Delija wara li anke reġa' qam ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet li kien imnebbaħ mill-mossa ta' show of force ta' Delija fl-attività politika ta' Bernard Grech lejlet l-indipendenza. Mat-Times Psajla qal li huwa rrifjuta x-xogħol offrut mill-grupp ta' Jorgen Fenech u rrimarka li l-allegazzjoni li huwa kien imbuttat minn Fenech hija inġusta. Din hija assunzjoni mhux pruvata u xi ħaġa inġusta li ma tagħmilx ġustizzja man-nies li jażlu jikkontestaw l-elezzjonijiet, saħaq Frank Psajla mat-Times, li fir-rimarki tiegħu der li urta ruħu bil-kbir li ssemma bħala l-kandidat imbuttat mit-tmexxija ta' Delija fl-elezzjoni tal-2017 għas spejjeż ta' Casa. Fil-fatt Psajla qal li ma jfissirx li xi ħadd bħal Fenech li ġie rappurtat li ħadem kontra Casa imbagħad bil-fors appoġġja kandidat ieħor.